Kmamar lussużi, dwal innovattivi u ġakuzzi biswit is-sodda u ftit mill-kwalitajiet lussużi li jinsabu fil-Hugo's Boutique Hotel li nfetħet uffiċjalment il-ħamis fil-għaxija. Lukanda b'40 kamra, kollha differenti minn xulxin, biex żgur jintlaħqu l-aspettattivi ta' dawn kollha li jażlu li jqattaw xijiem f'din il-lukanda. Hugo Ketkuti, is-sit tal-Boutique Hotel, saħaq li dan l-investiment ilaħħaq l-10 miljun euro. Li qed niftaħ il-lukanda hija fil-qalba, persi għandi l-ħwienet hawnhekk ukoll, tgħinni ħafna. Waħda li nidem qed jibbukja l-kamra hawnhekk qiegħed fil-qalba tal-entertainment. U nemmen li għamilt hawnhekk xi ħaġa anke kmamar u affarijiet differenti, iżjed għandna nġibu n-nies f'din l-erja wkoll. Din il-lukanda timpjega 30 ruħ, sinjal ċar ta' aktar xogħol f'dan il-qasam, kif sar il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis. Dan huwa ċertifikat ċar li l-investituri s-settur privat qed jirrispondi għal viżjoni strateġika tal-Gvern għal dak li huwa turiżmu. Mhux biss numru, però prodott ta' kwalità, investiment aktar fil-ħaddiema biex nimxu l-qudiem u wara kollox inġibu benefiċċju għal min investa x'għandu jieħu ir-return tiegħu, però wkoll benefiċċju għal ħaddiema tagħna u l-pajjiż kollu mit-turiżmu li huwa kif dejjem ngħidu mit-turiżmu jiekol kulħadd. Dan l-investiment se jkun segwit b'ieħor simili. Meta s-sena d-dieħla Ketkuti se jiftaħ lukanda b'150 kamra li se tkun simili għal din il-Boutique Hotel.